Meta kont għadni żgħira, bħal kull tfajl oħra tampari, kienu jgħaddu minn quddiem għajnejja ħafna ħolm. Kont nimmaġinani ferħana mar-raġel tiegħi u flimkien nrabbu familja kbira. Ommi ta' sikwit kienet taqbadni niċċassa u noħlom u kienet tgħidli: Elizabeth, minn hemm u kompli l-faċendi, għax bil-ħolm biss ix-xogħol ma jsirx. Iż-żmien jgħaddi u ma jistenna lil ħadd. U hekk kif tfarfart ftit bdejt ninnota li Zakkarija, ġuvni fuq tiegħu, kien tefajnejh fuqi. Ma kienx għadda wisq żmien meta ġie jkellem lil missieri biex flimkien jagħmlu l-kitba ta' żwieġ hekk kif kienet titlob il-liġi. Jiena kont ferħana sentir. Mhux biss kien għażilni ġuvni sabiħ li anke jiena kelli grazzja miegħu, imma saħansitra kellu jkun ġej minn familja tajba ħafna. Zakkarija kien qassis mit-taqsima tat-tributa Abija, filwaqt li l-familja tiegħi kienet imnisla minn uriet Aaron, l-ewwel qassis il-kbir. Kemm kien jirrispettani Zakkarija. Meta nħares lura lejn ħajti ninduna kemm il-mulej kien ħenna għalija meta bat li lilu bħala żewġi. Immiktar ma beda jgħaddi żmien minn fuqna, iktar bdejt ninkwieta fuq il-fatt li ma setax ikollna tfal. Kemm kien iddispjaċut żewġi li iktar kemm kien qed jgħaddi żmien donnu kien qed jidher li l-familja tagħna ma kienitx se tikber. Kienet burraxka kbira fuq il-familja tagħna u ma stajniex nifhmu kif il-mulej kien għażel li jħallina mingħajr ulied, għax wara kollox aħna dejjem konna mxejna fuq il-liġi tiegħu. Kontra qalbna aċċettajna li konna se nqattu l-ħajja tagħna flimkien waħidna. Kultant żmien Zakkarija kien imissu jmur jaqdi id-dmirijiet tiegħu bħala qassis fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Kemm kont inħossni waħdi jien f'dawk il-jiem li huwa kien ikun il-bot mid-dar. Kontra ħafna familji ma kellix ulied li setgħu jżommuli kumpanija, iktar u iktar issa li kont qed nixjieħ mhux ħażin. Din id-darba wara li tellgħu ix-xorti, Zakkarija kien intgħażel biex jidħol ġo s-santwarju tal-mulej biex hemmhekk jagħti qima lill-Alla tagħna permezz tal-ħruq tal-inċens. Kemm kienet grazzja kbira għalih li jkun jista' jidħol f'dan il-post tant qaddis. Min jaf kemm kien iħoss il-preżenza qawwija ta' Alla hemmhekk. Meta rritorna lura minn Ġerusalemm, Zakkarija ma setax jitkellem. Ma stajtx nifhem seta' ġralu. U ħafna min-nies kienu qed jgħidu li meta huwa kien fit-tempju ra xi deri ta' barra minn hawn li issa ma ħallitux jitkellem iktar. Jiena ħsibt li din kienet biss waħda mill-mar tax-xuħija. Wara ftit bdejt inħoss ħafna tibdiliet ġewwa fija. Kieku kont għadni iżgħar, żgur li kont naħseb li fl-aħħar il-mulej ħaseb fina u tagħna l-grazzja li jkollna l-ulied. Imissa żgur ma jistax ikun. Kemm Zakkarija u wisq iktar jiena konna xjaħna ftit mhux ħażin u konna ilna li qtajna qiesna li xi darba qatt ikollna tfal. Immiktar kemm beda jgħaddi żmien indunajt li iva verament jiena kien ser ikolli tarbija. Bil-kemm stajt nemmen lili nnifsi. Imma possibbli issa meta kont qtajt kull tama kien ser ikolli tarbija. Kemm feraħ Zakkarija meta jetlu din l-aħbar. Miskin ma setax jesprimi lilu nnifsu kif xtaq, peress li ma setax jitkellem. Kemm kien ħanin il-mulej miegħi li issa fix-xjuħiti jagħżel li jneħħili l-mistħija minn quddiem in-nies u berikna bl-ulied. Kont inħoss ġo fija li t-tarbija li jiena kont qiegħda nġorr ġewwa ġufi ma kinitx tarbija normali. Kont inħoss li kienet ippredestinata biex tagħmel ħwejjeġ kbar. Imma naħseb li l-ommijiet kollha jħossu dan fuq it-tfal tagħhom. Fis-siċċar ta' tqala tiegħi ġiet iżżurni l-qariba tiegħi Marija minn Nażaret. Tgħidx kemm konti li ma nara? Malli rajta naqta miegħi u t-tarbija li kelli fija imtliet bl-ispirtu talla u qabżet f'ġufi. Dakinhar fimt li qaribti kienet dik ix-xbejba mbierka li kellha tagħtina l-Messija. Bla ma naf kif infexxejt fajta ta' tifħir wettila, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jomm il-mulej tiegħi tiġi għandi.
Għaxara, mal-li smajt fid-dnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Marija għadet miegħi sakemm twielet iċkejken tarbija. Hekk kif twielet, kulħadd beda jistaqsini se jkun ismu. Jiena mill-ewwel weġibthom li jismu għandu jkun Ġwanni. Għalkemm ħadd mill-familja tagħna ma kellu dan l-isem, xi ħaġa ġo fija qaltli li jisem din it-tarbija għandu jfakkar lil kulħadd kemm Allu huwa ħanin u jagħti l-grazzi tiegħu lil kulħadd. U għalhekk ismu kellu jkun Ġwanni li jfisser ħniena ta' Alla. Dawk ta' madwari ma bdewx jaqblu miegħi u qaluli li jismu għandu jkun Zakkarija bħal missieru. Imbagħad daru lejn żewġi u bis-sinjali bdew jistaqsuh x'kellu jkun isem it-tarbija. Huwa talabhom xi ħaġa fuq xiex jikteb u kiteb. Ismu ikun Ġwanni. U dak il-ħin b'mod mirakoluż infetħu xoftejh u bdew ifaħru jirringrazzjaw lil Alla. Illum għadda ħafna iktar żmien mit-twelid ta' ibni u meta nħares lura lejn ħajti nirrealizza li minkejja l-inkwiet, id-batija, is-sagrifiċċji, il-mistħija u n-naqqasijiet kollha li jien għamilt, ninduna li l-mulej kien dejjem miegħi f'kull pass li għamilt. Verament ħajti għalmitni li l-ħniena u tjieba tal-mulej huma tant kbar li jistgħu jiksu sat-trufijiet tal-art kollha.